Fil-riflessjoni tagħna llum eżistija xtaqt nirrifletti magħkom dwar titlu partikolari illi ingħata lil Madonna biex ngħidu hekk huwa riċenti fis-sens li l-oriġini tiegħu tmur għas-seklu 18, però l-ispirazzjoni tiegħu tmur ħafna aktar lura għas-seklu 3 qed nirriferi għat-titlu ta' Marija l-Madonna li tħollu idi. Ek din hija devozzjoni ħanitek illi bdiet permezz ta' wieħed artista pittur li fis-seklu 18 kien penġa din il-pittura tant sabiħa fil-Knisja ta' San Pietru f'Perlak f'post ġewwa l-Ġermanja. X'aktarx l-ispirazzjoni oriġinali ta' din id-devozzjoni lejn il-Madonna bħala dik li tħol l-uqiedi tmur lura għal diskors li kien għamel Sant Rinew l-Isqof ta' Lyon u Martri fil-Knisja fis-sena 202. Meta kien hemmhekk kien qed jagħmel diskors il-San Rinew dwar il-xebħ li jagħmel San Pawl f'waħda mill-ittri tiegħu bejn Adam u Kristu bħala Adam il-ġdid. Sant Rinew jitlaq minn din l-ispirazzjoni taqbila bej Adam u bej Kristu, bħalma mitna l-koll f'Adam il-koll irxuxtajna u sibna l-ħajja fi Kristu. Sant Rinew ikompli jestendi din ix-xebħ għal Eva u għal Marija. U hemm minnhom Sant Rinew fid-diskors tiegħu jgħid hekk: l-għoqda tad-diżubidjenza ta' Eva ġiet maħlula mill-ubidjenza ta' Marija. Difatti, dak li l-Verġni Eva rabtet bin-nuqqas ta' fidi li wriet il-Verġni Marija ħallitu bil-qawwa tal-fidi tagħha. Hekk allura naraw eżistijej f'dan id-diskors ta' Sant Rinew l-ewwel ħaġa li mal-missjoni ta' Kristu qiegħed jaqqat anka il-missjoni ta' Marija, ċertament fuq livell differenti kif jallimna l-Konċilju Vatikan II fil-Lumen Gentium, il-ħidma ta' Marija hija dejjem subordinata għal dik il-ħidma ta' Kristu. Però hekk is-sabiħ li ma nistgħux nifirdu lil Kristu minn Marija u ma nistgħux nifirdu lil Marija minn Kristu. Bħalma ma nistgħux nifirdu l-Kristu mill-Knisja u l-Knisja minn Kristu. Niftakru fid-diskors li kien qal darba San Ambroġ illi Marija hija ġbija tal-Knisja. U allura eżistijej, hekk importanti li fil-waqt li nibqgħu npoġġu l-ħarsa tagħna fiċ-ċentralità kollha tagħha fuq il-persuna ta' Ġesu, ma nistgħux ma' Ġesu ma nilbħux il-Verġni Marija. L-istess bħalma meta tiġini f'moħħi ir-rajja, il-maġi, marru jqimu lil Ġesu sabuh hemmhekk anke fil-preżenza ta' Marija. Meta marru jfittxu l-Kristu sabu lil Marija. Għaliex l-omm u l-iben ma nistgħux nifirduhom la fil-mument tal-inkarnazzjoni laqas fil-mument qawwi ta' redenzjoni fuq is-salib. Marija nerġa' nsibuha hemmhekk wiefqa kif jgħidilna l-Evanġelu dejn is-salib ta' bina Ġesu. Din id-devozzjoni eżistijej allura biex ngħidlek nsejħula waħda mid-devozzjonijiet popolari illi it-talim sod ankrat fl-iskrittura fit-tradizzjoni tal-ħajja tal-Knisja isib espressjoni sempliċi illi tmiss il-qalb tal-bniedem u din nixtieq nagħmel ftit enfasi fuqha. Għaliex xi drabi issib anke fih dan il-Knisja min huwa qaċċajt id-devozzjonijiet popolari li naħseb li huwa żball li min jagħmel hekk. Jew għax hu stess ikun għadu ma fimx ir-raġuni tad-devozzjonijiet popolari, jew xi drabi anke minħabba li ċerti devozzjonijiet popolari xi drabi jmorru fl-estrem illi jkunu maqtuwajn mir-realtà vera tal-fidi imma jsiru xi skop fihom infushom u ċertament flok jibnu l-persuni fil-fidi jibnu l-persuni friti f'ħafna affarijiet li devozzjonijiet popolari jġibu magħhom imma ma jkunux ankrati fil-fidi. Anka għaliex l-affarijiet jistgħu jaqgħu meta nifirduhom il-fidi f'ċerta superstizzjoni. Ma jkunx fidi vera, imma jiena tkun il-poġġi l-fidi tiegħi fejna fjena id-devozzjoni lejn id-disa xhur tal-ewwel ġimgħa tax-xahar, jekk jiena nqerru nitqarben, allura jiena għandi l-garanzija li ħammur il-ġenna skont dak li Ġesu jgħid il-Santa Marija Margherita Lacoque,
Imma mbagħad ma nimpenjax biex ngħix ħajja nisranija. Ċertament il-mulej ma jagħmilx daw it-tip ta' wedit isu biex jagħtina skott fri għall-ġenna. Huma għajnuniet li jgħinuna nesprimu il-fidi tagħna b'mod konkret ħafna u għajnuna speċjali anka iva lil-mulejjati anka f'dawn il-ġesti sempliċi illi xaf drabi jmissu l-qalb tal-bniedem mhux il-moħħ tiegħu u jgħinu lill-bniedem biex jesprimi il-fidi biblika f'dawn iċ-ċirkostanzi. Allura naħseb ħafna importanti li ma nwaqqgħux għaċ-ċajt dawn l-affarijiet, ma mmorrux fl-estrem tagħhom meta naqtgħuhom barra mill-fidi u naraw anke l-għajnuna li jagħtu jekk forsi mhux lil kulħadd, imma għajnuna li jistgħu jkunu anke għal tant persuni, mu speċjali persuni li forsi mhumiex ta' skola, mu speċjali persuni li huma sempliċi mhux għandhom xi ħaġa nieqsa ta' imma li l-relazzjoni tagħhom Alla ma tgħaddix minn tant affarijiet li forsi għalihom huma komplikati, imma tgħaddi direttament b'immaġni, b'santa, b'talba, f'novena anke kif serin naraw. L-importanti li dawn ma jkunux maqtuwajn mill-kelma t'Alla u mir-realtà ta' tradizzjoni ħajja tal-Knisja. U ħafna attenti xi drabi meta nsibu min jattakka daw l-affarijiet jista' jkun qed joħodha kontra ċkejknin ta' Alla. Jista' jkun qed joħodha kontra ċkejknin ta' Alla. U Alla żistijej iċ-ċkejknin tiegħu jiddefendihom hu personalment. Il-Knisja anke fejn jitlu daw it-tip ta' devozzjonijiet popolari għandha dokument li kien ħareġ fi żmien il-Papa Ġwanni Pawlu II fejn proprju anke jindirizza anke xi abbużi li ġieli jsiru dawn id-devozzjonijiet, però anke juri l-rwol partikolari tagħhom fil-ħajja ta' nisrani fil-ħajja ta' Knisja. Allum qed nifoka ftit dik biex ngħidu hekk kien xi side issue ma kienx fuq xi xkelli nitkellem, però sejli kelli naqsam f'dan il-mument magħkom. Propju fuq id-devozzjoni li ma bdietx il-Madonna li tħollu id, ma bdietx bħal devozzjoni oħrajn Marjani li ġieli jkunu bbażati fuq xi dera tal-Madonna. Dina bdiet fuq ispirazzjoni li kellu wieħed Ġermaniż li għamel din il-pittura, però tumur lura anke wkoll f'dan id-diskors li kont qed ngħid ta' Sant Irenew meta jqabbel il-Marija ma' Eva. L-oqda ta' diżubbidjenza ta' Eva ġiet maħlula mill-ubbidjenza ta' Marija. X'inhu ma eżisti dawn l-oqiedi allura meta nirreferu lejn din id-devozzjoni hekk biex mod sempliċi forsi n-nies identifikaw ruħhom aktar ma' Marija f'dan ir-rowl li hija għandha fil-ħajja tal-Knisja fil-ħajja tan-Nisrani. Hekk l-oqiedi hija mhix ġast problema, ma huwa problemi li int ma tara soluzzjoni għalihom. Jiġifieri ċerti oqiedi li huma diffiċli ħafna biex tħollhom u ċerti oqiedi li forsi tħollhom malaj, imma hekk l-oqda tagħtik is-sens ta' mhux ostaklu li kien hemm uqbistu, mhux xi ħaġa li warrabta kienet f'nofs triq, imma l-oqda ttik sens ta' taħbila sħiħa, ttik sens ta' xi ħaġa maquda l-sik sens li ma tistax tippenetrax drabi. Allura qegħdin ngħidu isma' li Marija għandha r-rowl anke fil-ħajja tagħna meta neħtlu f'dawn l-iktar mumenti jibsa u diffiċli fil-ħajja tagħna li donna ma narawx soluzzjoni għalihom f'ħajjitna. X'jistgħu jkunu eżisti dawn l-oqiedi illi Marija tidħol fil-ħajja umana u fil-ħajja spiritwali tagħna. Jistgħu jkunu nuqqas ta' ftehim kbir fil-familji eżisti. Nuqqas ta' ftehim bejn il-ġenituri u bejn ulied. Is-sitwazzjonijiet anke ta' divorzji, ta' adulterji, ta' tifrik fil-familja. Id-disrispett enormi li xi drabi nintaqgħu miegħu, il-vjolenza, il-weġat tant profondi fil-ħajja tal-bniedem. Il-weġat li anke l-miżżewġin jikkawżaw lilhom infushom jħossuha li ma jistgħux jaħfru lil xulxin fil-ħajja tagħhom. In-nuqqas ta' paċi u n-nuqqas ta' ferħ li xi drabi nsibu fil-familji tagħna. Jista' jkun anke l-oqiedi tal-disperazzjoni li l-bniedem jgħaddi minnu anke wara xi separazzjoni li koppja tgħaddi minnu r-rabja li jkun hemm. Meta l-familja tibda tara tisfaxxa tista' tkun oqda li titlob lil Marija li tħol fil-ħajja tiegħek. Xi drabi f'sitwazzjonijiet meta l-ulijiet jinħakmu mid-droga u donhom il-ġenituri ma jarawx triq il-barra, ma jarawx way out tal-uliedhom. Mhux biss id-droga ma jista' jkun l-alkohol, jista' jkun addiction li tmur taqra xorti. Jista' jkun abbuż li jkun qed iseħħ fil-familja li donnu ċirku ma tistax tinqala minnu. Xi ħadd li jilab il-flus u tifaqqar il-familja tiegħu. Il-pornografija li tista' tkun oqda kbira, issir addict u tkissirlek ir-relazzjonijiet sesswali tiegħek għaliex tiridu